Il-Gvern Malti għaddej b'diskussjonijiet mal-kumpanija ġganteska Alibaba bilan li jisfrutta aktar opportunitajiet ta' investiment għal pajjiżna. Diskussjonijiet li komplew jingħataw il-ħajja waqt żjara li għamel is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri waqt ir-raba' edizzjoni tal-konferenza World Internet fiċ-Ċina, pajjiż sinonimu mal-avvanzi teknoloġiċi. Il-tqajt hawnhekk ukoll ma' Jack Ma li huwa bażikament il-moħħ u l-fundatur ta' Alibaba fejn diġà bdejna nesploraw u bdejna l-ewwel proġetti ġewwa Malta flimkien Alibaba Group, però dejjem biktar diskussjonijiet u jekk alla jrid il-qudiem kun nistgħu naraw daw diskussjonijiet ħajwaslu għal konklużjonijiet u aktar opportunitajiet għal pajjiżna. Waqt is-summit ingħatat l-opportunità li dawk preżenti jaraw innovazzjonijiet li mistennija jiddominaw il-futur fil-qasam ta' teknoloġija u dan f'setturi diversi fosthom ta' traffiku, tas-saħħa u tas-sigurtà. Is-Segretarju Parlamentari nnota li l-preżenza ta' Malta f'konferenza bħal din tibgħat messaġġ ċar ta' kemm il-Gvern huwa kommess li jesplora u jibbenefika mill-opportunitajiet li ġġib magħha it-teknoloġija. Hawnhekk kelli wkoll l-opportunità u laqgħat interessanti fosthom eżempju Robert Kahn, dan huwa meqjus bħala the father of the internet, il-persuna li propju krea l-internet, fejn hemmhekk kemm miegħu tkellim dwar il-pjanijiet ta' Malta fejn tidħol f'din l-industrija u f'din it-teknoloġija wkoll u anke semmejtlu kif nkunu qegħdin naraw kif nesplojtjaw kemm jista' jkun it-teknoloġija sabiex inġibu aktar opportunitajiet ekonomiċi lejn Malta.